Hekk kif it-temp beda jaqleb għal wieħed xitwi, il-jum ta' tlieta kien wieħed mill-aktar jiem impenjattivi fid-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei. Għal dan il-konsulent tal-emerġenza, Dr. Michael Spiteri, hekk kif spjegalna kif temp ta' 24 siegħa kien hemm 370 reġistrazzjoni ta' pazjenti bil-biċċa kbira ikunu każijiet serji. Il-bieraħ kellna mal-280 ruħ li reġistraw ħafna minnhom fil-għaxija kif għadna li qed isofru minn kondizzjonijiet li huma pjuttost serji. L-ammont totali ta' reġistrazzjonijiet f'dak l-24 siegħa tinkludi t-tfal u kondizzjonijiet oħra daqsxejn problematiċi more or less kont ħares lejn 300-370 registration f'24 siegħa. Fil-fatt Dr. Spiteri spjega kif bejn l-4 u 8 ta' filgħaxija bdiet tidħol reġistrazzjoni ġdida kull 5 minuti. Mistoqsi x'inhi raġuni ewlenija wara din iż-żieda drastika ta' pazjenti li jirrikorru għad-Dipartiment tal-Emerġenza, Dr. Spiteri pponta lejn il-qalba fit-temp. Spjega kif dawk l-aktar li rrikorrew lejn id-Dipartiment tal-Emerġenza matul il-jum ta' tlieta kienu anzjani. Huwa elenka diversi kondizzjonijiet li ħabtu wiċċhom magħhom it-tobba u l-infermiera. Dawn ħafna drabi jvarjaw minn problemi tal-qalb, problemi respiratorji, problemi fil-pulmun li se jkunu anke relatati ma' sigaretti u daw ħafna drabi mbagħad magħhom iġibu komplikazzjonijiet oħra pereżempju fil-kliwi jew inkella anke affarijiet infezzjonijiet maġġuri kif huma morfin pereżempju bħala sepsis. Intant Dr. Spiteri sostna li wieħed għandu jevalwa l-gravità tal-kundizzjonijiet tiegħu qabel jirrikorri għall-emerġenza. Din hekk kif spjega li l-ewwel priorità dejjem ser tingħata lil dawk li jinsabu f'qagħda serja. Issa jekk il-popolazzjoni nies tal-pubbliku ħajdeċiedu li xorta jiġu l-emerġenza, aħna min-naħa tagħna ma nirrifjutaw assolutament lil ħadd, imma ovvjament kulħadd irid jifhem li aħna r-riżorsi tagħna at any point in time konna niffukawhom fuq dawk in-nies li qed jirriskjaw li jitilfu ħajjithom hekk aħna ma nikkurawhomx. Dr. Spiteri fakkar li hekk kif matul dawn iż-żminijiet ikun hemm aktar mart fl-arja, wieħed għandu jkun iktar responsabbli. Innota kif wieħed għandu jevita li jersaq lejn nies b'mart kroniku fosthom l-anzjani. Fakkar fl-importanza ta' dieta tajba, ventilazzjoni tajba fid-djar u li wieħed ikollu t-tabib tal-familja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.